Ingħata l-bidu għax-xogħlijiet fuq ġnien ġdid fraħal ġdid ta' madwar 5,000 metru kwadru li se jservi bħala wieħed terapeutiku u multisensorjali, speċjalment għal persuni bl-awtiżmu filwaqt li jitgawda wkoll mill-komunità kollha. Bil-inizjattiva tal-Aġenziji Support u Project Green b'kollaborazzjoni mal-Ministeru għall-Ambjent u dak għall-Volontarjat, dan il-ġnien se jkun mgħammar b'elementi speċifiċi bħal balance trails u stepping logs biex din iż-żona ta' raħal ġdid tkun aktar ħajja u aċċessibbli. Dan se jkun jinkludi wkoll pitch tal-boċċi ddiżinjat skont l-istandards tal-Special Olympics, kif ukoll żona għal basketball li se jiġi rinnovat biex ikun aktar aċċessibbli għal kulħadd, inkluż dawk li għandhom mobilità limitata. Il-Ministri responsabbli Mirjam Dalli u Ġulja Farrugia żaru l-ant tax-xogħol fejn setgħu jaraw l-aħħar żviluppi li saru f'dan il-ġnien li jiġi fuq wara tal-faċilità korrettiva. Il-Ministru Dalli saħqet kif dan il-ġnien u parti mill-viżjoni tal-Gvern biex pajjiżna jkun aktar b'saħħtu, iżjed ambjentali u anke inklusiv. B'differenza minn spazju oħra, għall-ewwel darba hekk għandna spazju li huwa multisensorjali. U allura huwa spazju li verament ħaddan il-prinċipju tal-inklusività għaliex kulħadd irrilevanti mill-abilità tiegħu jista' jiġi hawnhekk, igawdi l-ħin liberu u jgawdu wkoll dan l-ispazju miftuħ. Min-naħa tagħha l-Ministru Farrugia għamlet referenza għall ħidma li ssir mill-Aġenzija Support kif ukoll għall-istrateġija tal-Gvern favur il-persuni bl-awtiżmu. U ġnien li ser ikun qiegħed in line mal-Istrateġija Nazzjonali tal-Awtiżmu li trid tieħu lil dan il-pajjiż sal-2030 u li din l-istrateġija titkellem mod ċar li persuni fuq l-ispettru tal-awtiżmu għandhom ikollhom spazji bħal dawn li jkunu multisensarjali wkoll li jkollhom l-opportunità li jgawdu l-ħajja jiddevertu jkollhom dawn l-ispazji sejf għalihom ukoll. Iż-żewġ ministri kienu akkumpanjati mill-kap tal-implementazzjoni ta' Project Green Liana Saliba Gazzano, mill-kap eżekuttiv tas-Support Oliver Xikluna u rappreżentanti mill-Kunsill ta' Raħal Ġdid. Meta jitlesta il-ġnien se jibda jkun miftuħ mit-tnejn sal-ġimgħa bejn in-nofsija ta' warofsinhar u s-sitta ta' filgħaxija, waqt li s-sibtijiet u l-ħdud bejn is-7 ta' filgħodu u s-6 ta' filgħaxija.